bħal kull ġimgħa jiena u Stellina mill-FCM Travel qed immorru għand xi jaqdiet differenti li jagħmlu xogħol volontarju. Jiena Claire Gaffa u xtaqna ninnominaw il-Gloria Buġejja. Aħna qegħdin l-Island Sanctuary, hawnhekk huwa post fejn jieħdu ħsieb klieb abbandonati. Immorru nsibuha? Laqna. Jiena naf li inti taħdem ħafna fil-volontarjat. U dan għalfejn tagħmlu? Għax ħaġa li xtaqt nagħmel dejjem meta speċi ta' kiber it-tifel u stajt nista' noħroġ minn qara mid-dar. Jiena llum ma ġejx biex nagħmellek intervista, ma jiena ġejt biex nofrilek vjaġġ. U hija. Għaliex? Għax inti ġejt nominata. Aħna se mmorru Ċipru mill-10 sa 13 ta' Marzu. L-ewwel se ntiru bl-Emirates tajjeb ħantiru għal Ċipru u mbagħad noqogħdu f'hotel jisimha l'Acapulco Resort and Spa 5 star. Tajjeb? Nipperferaw naqraw. Tajjeb? Mbagħad minn hemmhekk se morru nduru ftit, immorru Kajrinja, immorru San Nikosija, immorru forsi sa Famagusta, insomma nduqu ftit naqra din iż-żona x'toffri. Mela ħasqasik xi ħaġa. Sorpriża. Inti taħseb li titħajjar tiġi magħna? Naħseb misa nirrifjuta jien. Mela, proset jiena ħansaqsik mistoqsija sempliċi tajjeb. Ċipru għandha kemm muntanji u anki l-baħar? Iva. Proset lesti ruħek!